Għal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar, Lorenz Gonzi ħal-ġurament ta' kap tal-Oppożizzjoni. Kariga li se jibqa' fiha sakemm jinħatar kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista u li eventwalment isir kap tal-Oppożizzjoni. F'kummenti wara l-ġurament tal-ħatra fil-palazz tal-President il-Belt Valletta, il-kap tal-Oppożizzjoni Lorenz Gonzi qal li hija r-responsabbiltà tiegħu li jara li l-Parlament jibda jitlaqqa kemm jista' jkun malajr biex il-baġit tal din is-sena jiġi approvat mill-aktar fis possibbli. Qal li minn għada jibda jiġi diskuss il-proċess tal-għażla għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Għada hemm laqgħa tal-Eżekuttiv li fiha għandhom jittieħdu deċiżjonijiet li ser ikunu importanti, fosthom ukoll il-proċess ta' bidu ta' l-għażla tal-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Id-dati u l-proċess fih innifsu jiġu determinati fl-Eżekuttiv. Lorenz Gonzi sostna li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tkun oppożizzjoni li tpoġġi l-interessi tal-pajjiż l-ewwel. Tkellem dwar l-isfidi fl-Ewropa b'mod partikolari dawk ta' Ċipru u qal li dawn iridu jiġu indirizzati u mirbuħa. Dwar il-budget qal li l-Oppożizzjoni se tkun qed tivvota favuru sa mal-budget jibqa' l-istess. Qal li l-unika tibdil li lest jaċċetta huwa li min jirċievi l-minimum wage ma jħallas taxxa. Iżda l-Oppożizzjoni hija kommessa għal Lorenz Gonzi li tivvota favur dak li ppreżentat f'Diċembru li għadda meta kienet għadha fil-Gvern.